Matul il-lejl ta' bejn il-ħadd u t-tnejn għal ħabta tal-11:15 ta' filgħaxija, il-Pulizija tal-Assa tal-Ħamrun ġiet infurmata li hemm raġel suspettuż idur mal-karozzi pparkjati fil-Ħamrun u jipprova jiżgasshom. Il-Pulizija marru mill-ewwel fuq il-post u bdew bitfittxijiet għal dan ir-raġel. Fi-triq Myland inutaw raġel li kien jaqbel ma' deskrizzjoni li natatilhom. Malli l-Pulizija avviċinawh huwa ħarab jiġri sakemm eventwalment iġi arrestat ftit il-bogħod. Waqt l-arrest ir-raġel ma bediex jikkopera u kien violenti fil-konfront tal-Pulizija, tant li kkawża xi ġrieħi lill-kuntistabbli. Malli kien immanettjat, il-Pulizija għamlu tfittxija fuqu fejn instabu teka tal-ostji, 3 mobiles u arloġġ fost affarijiet oħra misruqa. Aktar tard iż-żagħżugħ ġie identifikat li huwa miċ-Ċad u għandu 22 sena. U għateqet l-Assa tal-Ħamrun u wara ġie eskortat lejn il-lokab fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Il-kuntistabbli ngħata l-għajnuna medika f'ċentru tas-saħħa u ġie ċertifikat li weġġa ħafif. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.